نسلم لكم للآقوى البروغرام ميخور لنبي بيويت البروغرام اللي تاكل جماع إلا آنا بالأورو بالامنتاري لبرسة مالتي البروفيسور إدويج جيفونا بش ميهو ندسكوتو شيكون أدي في البرلمنت أوروبيو لدير جماع كي أتلتا في براسلس قبل ما وقف التاير تصعيف نسلم لك بروفس و نلقاك معنا البروغرام البرلمنت أوروبيو دير جماع أجورنا التاير تصعيف عديت كواسي سنة اللي جيت لت بالامبر بالامنتاري اوروبيو تاتي حال صالورا لدي السنه كيف تدسكريفيها؟ نسلم لك فرانس ونسلم التلسباتور كل تاع البروغرام سنتين كيكو ما كانتش يشحت لي عيدو تحرس لي الكالندار وما تمنش لي عديت سنه جيما واحده ورا الاخرى بالشغل كله تقربب وما ترياليزاش تارت تحريح كان شغل حفنه انتريسانتي qualunque soggett fil parlament ġie għaw il-potenzjal għawi ġvi dawnu ma ftit mill osservazzjonijiet tiegħi kontent ħafna illi il-potenzjal tiegħi stajt natih il-fatt li jkollok l-assistenza fl-offiċċju tiegħek tgħin ħafna biex tlaħħaq mal-domanda kbira iktar mill-li wieħed jaħseb mhux domanda minn Maltin imma minn barranin minn organizzazzjonijiet li jridu jinfluwenzawk jibatulek il-messaġġi veru hija heavy load illi jrid ikollok l-assistenza biex jiffiltraw u jwieġbu u allura tkun tista' tagħti każ sew l-uffiċċju li jkollok f'Malta u sew l-uffiċċju hawnhekk. Però nista' ngħid illi kuntent ħafna biex xogħol li għamilt m'għandix għalfejn għaliex kull ġimgħa kont nagħti rendi kont lilkom li qegħdin tarawni u allura m'hemmx għalfejn nirrepetu, però kienet mimlija eventi u okkażjonijiet żbieħ fejn tiltaqa' ma' nies li qegħdin bid-deċiżjonijiet tagħhom jirregolaw jew inkella biex ngħidu hekk jaffettwaw il-politika Ewropea f'kwalinkwa fuq dak li huwa ambjent, dak li huwa finanzi, l-ekonomija, allura ma tistax ma tkunx interessanti u speċjalment meta inti tkun tista' tagħti l-kontribut tiegħek. Immaġina li tul din is-sena bħala MEP kien hemm affarijiet li kont qed tistennihom u affarijiet li ma kontx qed tistennihom. Kien jitolbok l-osservazzjonijiet tiegħek dwar dan x'ikunu? F'ċertu aspetti dak li stennejt ġie, fis-sens li dak li hija strateġija mill-ewwel b'sarti qabel ma ġejt hawnhekk, li għalina l-Maltin li aħna u maftit ħamsa u l-qoddim nsiru sitta biex t-influenza irid trid ma tistax tipprova tagħmel kollox. Trid tikkonċentra f'nukleu żgħir fil-kumitat tiegħek fuq ċertu suġġetti li inti tifhem u tista' tagħti kontribut sew, tagħmel isem u bil-mod il-mod tikber ir-rispett u bekk imbagħad l-influenza tiegħek meta jkollok bżonn xi għajnuniet jew inkella fuq suġġetti li jittrattaw pajjiżek tkun tista' tiġbed il-ħabel biex ngħidu hekk u tieħu dak li trid. Altrimenti ma tistax tlaħħaq max-xogħol kollu ta' hawnhekk. Dan bħal ma nafu hemm 22 kumitat li m'hemm l-ebda mod kumitat wieħed se tlaħħaq ma kollha, ġifieri jekk inkunu ħamsa, sitta, iktar minn sitt kumitati sew, hemm oħrajn kumitati fejn aħna sostituti nistgħu nattendu. Però dawn ikunu fl-istess ħin tal-kumitat tiegħek, trid toħroġ mill-kumitat tiegħek primarju biex tidħol f'dak sekondarju. Li mhix xi ħaġa faċli speċjalment f'każ tiegħi li nkun viċi president, kultant ma nkunx nista' tiċċaqlaq faċli li tajt da nista' naqbżu umur f'kumitat ieħor. Però meta toħodhom flimkien dawna kienu bħal ma tngħidlek stennejt. Affarijiet oħra li ma stennejtx fejn naf il-stress, ix-xogħol twil li hu sab il-lejl. Forsi għal-Maltin imdorin, però hawnhekk li tibda sezzjoni fid-disa wara li tkun attendejt fil-ħodu tista' tibdilek waħda fid-disa ta' billej, speċjalment fi Strasburgo, u allura tkabbar il-workload u x-xogħol li wieħed ikollu. U madem affarijiet oħra fejna fil-lobbying, żgur qatt ma stennejt li jista' jkun tant b'saħħtu u tant huwa voluminus illi tispiċċa li tajt jien ma nistax nattendi, skużawni, ma nistax da. Tajt le, għax inkella tispiċċa titiltaqa' ma' kulħadd, organizzazzjonijiet, banek, kulħadd, inkluż il-Knisja, kulħadd irid jinfluwenza l-MP biex inti mbagħad meta tivvota, tivvota favur il-kawża tagħhom li kulħadd jara ġusta. F'dawn il-meeting speċjalment fejn ikun hemm Mikel u hekk barra bil-Parlament, ma nattendix milli jkun irid jiġi jarani fl-uffiċċju jista', però żgur li ma tistax tlaħħaq
ma kulħadd. U biex ngħidu hekk 80% tgħidilhom illi ma laqas ikun interess tiegħek li trid tipprova tiġi influenzat u brainwashed minn dawn l-organizzazzjonijiet li l-kawża tagħhom tista' taqra għal xi jibatulek il-literature tagħhom. Ġifieri kien hemm affarijiet li stennejthom u affarijiet oħra li sorprendewni fil-domanda kbira, fix-xogħol kbir, kumpless, però interessanti kif iwassal fl-aħħar b'mod demokratiku fost dawn is-27 pajjiż tal-Unjoni Ewropea. L-aħjar metodu ta' negozjar biex tasal għall-aħjar deċiżjoni. Aħjar minn hekk żgur li ma tistax tasal. Ma nistax ma nsemmix il-Kumitat għall-Affarijiet Ekonomiċi u Monetarji tal-Parlament Ewropew li jkun. Li tgħu inti Viċi President. Kumitat għal żewġ setturi speċifiċi, l-ekonomija u l-finanzi. Żewġ setturi li l-Unjoni Ewropea u d-dinja kollha għaddejja minn turbulanzi kbar minnhom. X'inhuma l-osservazzjoni tiegħek dwar dan il-Kumitat? Sintendi li ktar nista' nitkellmu fuq il-Kumitat tiegħi huwa l-Kumitat tal-Ekonomija u Affarijiet Soċjali li nista' ngħid ix-xogħol żgur li ma naqas. Dawn iż-żewġ setturi huma s-settur ekonomiku fejn jidħol iż-żona euro, il-kriżi tal-euro, però wkoll il-kriżi ekonomika u riċessjoni internazzjonali. U mbagħad għandek dik finanzjarja fejn li bdeti l-istorja kollha fejn kellek kollas u sibna problemi kbar ta' nuqqas ta' regolamenti, ta' supervizjoni u affarijiet komplessi. Għadhom sejrin, daw tnejn huma voluminużi fihom ix-xogħol u xogħol tekniku ta' raqqa li issa li wasalna lejn l-aħħar tiegħu għaliex dil-ġimgħa aħna nispiċċaw għas-sajf però narġgħu nibdew fl-aħħar ġimgħa ta' Awwissu. Dax-xogħol irid jitkompla permezz ta' diskussjonijiet mal-Kunsill tal-Ministri. Għaliex għad hemm nuqqas taqbil dwar dawn ir-regolamenti x'għandhom ikunu eżatti għax jistgħu jolqtu ħażin anka istituzzjonijiet li ma jkollhomx tort. Jiġifieri rridu nqogħdu attenti kif imexxu dawn ir-regolamenti. Però naħad gost li jiena tul din is-sena irnexxieli nsib posti fis-sens illi inku wieħed mill-10 li jitkellmu fuq is-suġġetti li jitqajmu. Jkun hemm oħrajn li jisimgħu imma jkun hemm ħafna li jitkellmu. U jiena rnexxieli li nkun ma' dawn l-10 li jkunu rispettati li fis-suġġett tagħhom u allura u anka li kelli okkażjoni iktar minn darba fejn il-President ma setax tattendi il-Kumitat tagħna u appuntat li bħala Viċi President illi niċċerja il-Kumitat. Esperjenza sabiħa ħafna. Nista' ngħid li kien hemm ħafna għajnuna minn assistenti fis-segretarjat illi jippreparawlek ix-xogħol. Però xorta hija responsabilità u tieħu gost illi tirrappreżenta lil Malta l pajjiżha għax dan huwa aħna ambaxxaturi ta' pajjiżna u l-gost li nieħdu jien nieħdu f'isem pajjiżi u f'isimkom intom illi turu fiduċja fil-membri parlamentari permezz tal-vot tagħkom. Inaħseb li għallum nieqaf hawnhekk. U nixtieq ukoll insellem lilek Franz u lil kulħadd li qed jara dal-programm. Ningrazzjak prof tal-informazzjoni tajdna u għal din il-ħarsa ħafifa li l-ewwel sena ta' esperjenza tiegħek bħala membru parlamentari Ewropew. Nieħu l-okkażjoni biex nawguralek aktar ħidma u aktar impenn fil-Parlament Ewropew u lilkom telespettaturi nirringrazzjakom li joġobkom is-seguna. Sa tant nagħmel appuntament magħhom għal bħallum ġimgħa għal programm ieħor l-MBP Wed. Insellmilkom.